dawra ma' gwida fil-Mużew tal-Arti fil-Belt Valletta il-Muża, wieħed jista' jinnota bi prominenza l-arti barokka tas-seklu 17, b'mod partikolari fil-parti dedikata għal mapep Ewropej, fejn hemm il-fuq minn 450 mappa, b'4 minnhom imorru lura żmien l-assedju l-kbir tal-1565. Il-gwida Marija Gallia tkellmet dwar parti oħra fil-mużew li hija dwar il-kapitali Maltija, fejn fost l-oħrajn hemm pittura li turi l-Konkatedral ta' San Ġwan. Hawnhekk għandna kwadru bil-faċċata tal-Konkatedral ta' San Ġwan fi żmien tal-1630. U għandna il-proċessjoni tal-8 ta' Settembru li hija l-Victory Day. Parti oħra tal-mużew, il-gwida spjegatilna li hemm diversi pitturi barokki tas-seklu 17. Ix-xogħlijiet ta' diversi artisti barranin, fosthom Taljani, Franċiżi, Spanjoli u anke minħalaq ta' fuq tal-Ewropa, u ħafna minnhom huma żejt fuq it-tila. Din il-kollezzjoni inġabret bis-saħħa ta' Vincenzo Bonello li kien l-ewwel kuratur tal-Mużew tal-Arti f'Malta. Il-gwida qalet kif dawn il-pitturi qegħdin f'dan il-mużew u f'pajjiżna bis-saħħa tal-kavallieri għax kienu ġejjin minn 8 pajjiżi differenti u magħhom ġabu dawn ir-rikkezzi. Din id-dawra mal-gwida hija esperjenza li kulħadd jista' jkollu meta jżur il-mużew li matul il-jum tas-Sibt fetaħ bla ħlas għall pubbliku f'Open Day. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.